Medda art abbandonata f'Baħar iċ-Ċaq qed tinbidel fi spazju miftuħ għal familji. Mas-siġar li diġà hemm ser jitħawlu 200 oħra indiġeni biex meta jikbru aktar minn nofs iż-żona tkun fid-dell naturali. Il-proġett jaħseb għal ħażna ta' ilma adegwata għat-tisqija u għalhekk qed jinbena ġibjun. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli u l-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi żawru x-xogħlijiet li qegħdin isiru minn Project Green b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali tan-Naxxar. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li l-ħsieb wara proġetti ta' din ix-xorta huwa li n-natura tkun eqreb għal ħajja ta' kuljum tan-nies waqt li titjieb l-esperjenza għal residenti li jiffurmaw il-komunità tal-post. Kompli tgħid li t-tħawwil tas-siġar u karatteristiċi ġeoloġiċi naturali fid-disinn qegħdin jiżguraw li dan l-ispazju miftuħ isir eżempju ħaj ta' kif ir-riġenerazzjoni urbana tista' tkun sostenibbli. Identifikajna din l-erja din nitkellmu dwar 5500 metru kwadru li minn post abbandonat ħafna drabi kien anki jispiċċa jintefa' iż-żibel fih. Issa ser ikollna oażi ambjentali għaliex qegħdin naraw li b'kollox hawnhekk inkunu introduċejna 200 siġra ġdida, ser ikun hawn equipment ta' tfal li joffri sens ta' avventura u allura dan ser ikun il-post ideali fejn il-familji tagħna jistgħu jgħaddu il-ħin tal-mistrieħ tagħhom. Il-Ministru Stefan Zrinzo Azzopardi qal li dan il-proġett jagħmel parti minn proġett USA ta' 24 miljun euro minn fondi Ewropej biex ikollna aktar spazji miftuħa fil-pajjiż. Qal li l-Gvern qiegħed jibdel żoni minsija jew mhux użati fi spazji ħodor, siguri u aċċessibbli li joffru kwalità ta' ħajja aħjar għall-familji u fl-istess ħin isaħħu l-ambjent u l-biodiversità ta' pajjiżna. Ċentrali fid-disinn tal-park l-aċċessibilità. Ġie spjegat li dan ser ikun spazju inklusiv bit-tagħmir adattat għal kulħadd u żoni kwieti maħsuba biex kulħadd iħossu mill-qoħ. Waqt l-iskavar sar monitoraġġ arkeoloġiku kontinwu biex jitħarsu karatteristiċi storiċi moħbija taħt l-art. Biċċiet minn informazzjoni naturali ta' żonqor li ħolqu sfidi waqt l-iżvilupp tal-ġibjun ġew ippreservati u integrati b'mod kreattiv fid-disinn finali tal-park.